Il-Gvern se jibda jiffinanzja trattament u l-kura ta' annimali abbandonati li sissa kienet ħalsilhom l-Animal Welfare. Dan tħabbar waqt il-ftuħ uffiċjali tal-APH Veterinary Hospital f'Taqali, l-ewwel sptar tal-annimali f'pajjiżna li se jkun miftuħ 24 siegħa kuljum. L-isptar sar b'investiment ta' €1,400,000 u huwa magħmar bi 3 tiswali tal-operazzjonijiet u emerġenza. Kita Tart, id-direttur taċ-ċentru l-ġdid, fisser kif l-isptar jista' jilqa' mal-110 annimali għall-kura u li biex jagħmlu dan kienu impjegati 20 persuna b'9 minnhom veterinarji. Nistgħu nżommu pazjenti in-house. Dik hija l-iktar ħaġa importanti tal-isptar. Barra minn hekk għandu faċilitajiet li ġew anċillari miegħu li huma l-ispiżerija u għandu pet store li se jkunu miftuħin miegħu. Li pratikament min jista' jiġi after hours jew basta jiġi bir-riċetta għandu jinqeda mill-isptar. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Rodrik Galdes fisser kif hemm il-potenzjal li l-isptar jibda joffri kura wkoll għall-annimali miġjuba minn Sqallija u n-naħa t'isfel tal-Italja. Nistgħu ngħinu biex iktar annimali jkunu jistgħu jinġibu f'pajjiżna, allura nkunu nistgħu nagħtu servizz ukoll l-annimali mhux biss ta' gżiritna imma kata barra bil-pajjiż u b'hekk anke tinżamm l-ispiża b'mod raġonevoli biex dal-isptar ikun jista' jitmexxa b'mod sostenibbli wkoll. Fid-diskors tal-okkażjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat irrimarka kif dan l-isptar huwa sinjal ta' sostenibilità u faħħar il-fatt li se jingħata taħriġ lill-istudenti tal-MCAST f'dan il-qasam.